Lura għall-programm Kalamita għalkemm jiena m'iniex dilettanta tal-futbol, però tafu daqsi tajjeb li bħalissa għaddej il-Ewro Cup x'inhu eżatt Kayne x'inhu għaddej jew x'inhu da Ewro? Ekku, nistgħu nsejħulu bħala avveniment sportiv ta' futbol Ewropew fejn jiltaqgħu il-pajjiżi li jkunu ovvjament għaddew għall-kompetizzjoni u għal min u entużjastu naħseb jien anke għal min mhux jagħtuna l-Malti jgħidlek paxximent ta' futbol u xejn. Ekku, għal min hopp il-futbol, naħseb jiena u wieħed mhux bħal World Cup, jiġifieri jkun hemm players jilagħbu minn pajjiżi oħra mat-tim, mhux hekk jew qiegħda kif qiegħda eżatt. Jien ma nifhimx fil-futbol xejn. L-iskwadri nazzjonali fuq livell Ewropew, għalhekk Ewro. Ekku. 2024. U din kull 5 snin tiġi bħal World Cup jew qed nistaqsi x'jiena futbol xejn. Kull 4-5 snin hekk. Issa għalfejn jinsab magħna Kayne u ħanaqbdu s-suġġett tal-futbol għaliex mal-futbol jiġu l-imħatri. U l-lob fuq l-idejn u l-lob anka fi ħwienet tal-imħatri għalhekk importanti illi l-lob isir b'responsabilità. Sewwa, mhux naqbdu u għax smajt il xi ħadd jgħid ħajirbħu dawk naqbad l-ampsam naqbad il-paga u mmur nilagħba. Kayne għaliex sfortunatament ikun hemm min jazzarda illi jitlef ħafna flus u jaħasra kull ma jkollu bżonn mhux ma jilabx tax il-lob fih is-sabiħ tiegħu. Imma li jkun kawt u li jaħsibha darbtejn l-ammonti li jkun ħajilab. Kemm importanti li tkun marfa Kayne fuq dan is-suġġett. Ekku, l-ewwel ħaġa nsellimlek Marisa, nsellem lit-tim kollu wara Kalamita u nsellem lit-telespettaturi. Iva, Marisa, avvenimenti sportivi ta' ċertu portata bħal dawn normalment iwasslu għal tendenzi ikbar ta' sport betting. Fejn inti għandek lob tal-azzart fuq avveniment sportiv. Issa, irridu nżommu f'moħħna li hemm ħafna hemm barra li jipprattikaw sport betting, jiġifieri jattwaw imħatri sportivi b'mod responsabbli, imma rridu nkunu konxji number one li llum il-ġurnata bl-avvanzi teknoloġiċi li saru l-imħatri sportivi l-sport betting illum il-ġurnata sar ħafna aktar aċċessibbli. Jiġifieri permezz tal-telefon ċellulari tiegħek, permezz tal-laptop tiegħek, inti tista' tpoġġi fuq is-sofan fil-kumdita ta' darek u inti tkun tista' titfa' dik l-imħatra. It-tieni ħaġa rridu nkunu konxji li okej għandek ammonti ta' nies li jipprattikaw l-imħatri nistgħu ngħidu b'mod responsabbli fejn ma jiġux imnigża finanzjarjament, imma ikun hemm dak il-perċentwal ta' nies li sfortunatament jaqgħu għan-nażba Marisa fejn l-eċċessività tiġi l-ordni tal-ġurnata u sfortunatament daw il-persuni minħabba l-eċċessività tal-lob tal-azzart jaqgħu f'diversi reperkussjonijiet fosthom dawk finanzjarji, soċjali, emozzjonali. Issib nies fejn sfortunatament minħabba l-eċċessività tagħhom issa meta ngħid eċċessività x'jien ngħid. Inti hemm mod li titfa' mħatra fuq l-iskwadra preferuta tiegħek. Hemm mod li titfa' mħatra fuq kull logħba tal-kompetizzjoni. Hemm mod li titfa' imħatra ma' kull kwarta ta' kull logħba. Jiġifieri rridu noqogħdu attenti, ir-responsabilità qiegħda hemm, trid tkun hemmhekk u meta ngħid responsabilità x'inkun qed ngħid. Il-persuna trid iżżomm kontroll tagħha nnifisha u kontroll tiegħek innifsek. Jiġifieri li żżomm il-kontroll tal-flus u l-kontroll tal-ħin vis-à-vis lob tal-azzard, sport betting, iGaming. Jiġifieri rridu nitfgħu kollox taħt kuntest ta' responsabilità, irridu nkunu konxi tal-valur pożittiv li jagħtu dawn l-avvenimenti li iva anke jagħti l-sport betting, pożittiv soċjali, pożittiv li jinti tħoss dik l-adrenalina Marisa li xi kultant ħafna drabi tagħmel ġid ukoll għall-persuna, imma rridu nkunu konxi ħafna wkoll tan-negattiv ta' riperkussjonijiet
U mhux naħsbu fina nfusna biss u iva nbilli naqbes il-limitu tiegħi b'50 € u nitfa' l-aħħar imħatem u ħajjiġri xejn le. Mhux rridu naħsbu mhux biss fina nfusna imma wkoll fil-familji tagħna. Ekku, l-istess sistema li tapplika meta jsir anke ċertu logħob online. Isek m'għandekx kontroll tas-sar jiġri min jaf kemm il-darba nisma' dilettanti tal-futbol jitkellmu jgħidu llum ħajlabu t-Taljani walkover ġejja rebħa, u mbagħad pereżempju jiġu draw. Ma tafx il-logħba, il-ballu ma tafx fejn ħajjiedok, jiġifieri fis-sens m'għandek l-ebda garanzija li dak li ħatilab kif jisir f'kull logħob ieħor li ħadd iġik tajjeb jiġifieri. Issa inti jekk tkun labt ammont żgħir tgħidu iva m'hemmx tagħmel tlifthom. Imma jekk tkun labt ħafna bl-abbundanza u kif qatt inti pereżempju titfa' l-imħatri fuq diversi logħbiet, inti dak ħajaffettwak bil-kbir, speċjalment jekk tilab online għax jekk forsi tmur tilab u jkollok il-cash f'idejk. Forsi moħħok jibda jirreġistra kemm qed titfa' flus, imma l-fatt li inti ġast tafa spejnaw isu daw il-plastic money jekk il-credit cards ma jtikx, speċjalment inti tillogja darba u dik tibqa' fis-sistema u inti kemm tafas il-pejnaw. Mela allura m'għandekx xoqgħod taħseb la tiftakar in-numru u la tiftakar il-PIN, once irreġistrajta dik, illum saret iktar faċli nara jiena biex tabbuża u ġvera u ma żommx kontroll. Ekku, kif diġà qed fil-bidu tal-intervista t-teknoloġija avvanzat tal-imod fejn iva, kif qed tgħid tajjeb ħafna inti just a click of a button tkun ħriġt il-flus, tkun qed tirriskja flusek. L-importanti Mariża li ikonna sens ta' bilanċ li mhux faċli daqskemm ngħiduha. Jiġifieri ma rridux naqgħu għal ċertu pressures li jsiru normalment nkunu ħanġib eżempju nkunu qegħdin insegwu partita partikolari ma' ħbib tagħna u jsiru ċertu pressures fuq imħatri pereżempju. Irridu jekk naqbżu il-limiti tagħna rridu nkunu koraġġużi biżżejjed li nqumu minn fuq dak is-sofan jekk hemm bżonn ma nkomplux insegwu l-partita. Jew inkella nkomplu nsegwu imma l-apparat teknoloġiku tagħna nitfgħu il-bot minn ħdejna biex ma naqgħux. U anke fejn tgħid inti kultant isiru ċertu mossi għal tapposta għax dak li ikun dajjef u anke ftit kelma żgħira pereżempju malli m'għandekx il-gazz tagħmilha di tilab li tant pereżempju jew jinnaf u dak li jkun qisu biex juri kemm hu raġel għax aħna dak it-terminu nużaw jaqbad u jagħmilha. Jiġifieri li rridu nkunu b'saħħitna biżżejjed li naraw il-periklu ġej, li naraw il-riskju kbir li nkunu ħanieħdu niefu. Importanti ħafna dik. Iva, jiena pereżempju semmejt li jkun hemm pressures f'eżempju fejn ittara partita ma' sħabek. Jiena noħodha l-kuntlar, jiġifieri rridu nkunu kuraġġużi biżżejjed, rridu nkunu s-sens ta' komunità Mariża fejn naraw li jisma' ejja nagħmlu kuraġġ kollha kemm aħna fuq is-sufan nagħmlu kuraġġ lil sieħbi lil sħabi biex inżommu mal-limiti. Speċjalment nerġa' nirrepeti jekk ikun hemm tfal fin-nofs Mariża ġifieri da ma rridux naħsbu dik il-€50 qed eklik verbatin titlaq f'sekonda. Mhux hekk. B'dawk il-€50 il-ġimgħa ta' wara ara kemm tista' tixxi affarijiet essenzjali għal uliedek. U sfortunatament min ikun għaddej minn dan it-tip ta' vizzju jiċċaħħad minn ħafna affarijiet essenzjali biex ikun jista' jkollu flus biex jagħmel dan it-tip ta' logħob. Jiġifieri fl-aħħar mill-aħħar minn ħajbati hu u kull min jiddependi fuqu f'dak il-każ il-familja u t-tfal u x'hekk. U reperkussjonijiet mhumiex finanzjarji biss Mariża rridu nżommu f'moħħna li jkun hemm reperkussjonijiet emozjonali. Persuna jaqa' fid-dwejjaq kbar kapaċi jaqa' f'depressjoni. U kapaċi jidħol fl-inkwiet ukoll għax imbagħad jispiċċawlek jaf iddura l-flus li mhux tiegħek pereżempju. Proset, nidħlu għal problemi oħrajn bħal problema tal-użura dejjem nirrepeti. Jiġifieri ejja nieħdu l-pożittiv ta' avvenimenti sportivi bħal daw, ejja ngawdu mill-adrenalina li jipprovdulna, ejja ngawdu mit-talent li naraw fuq l-iskrin, ejja ngawdu soċjalment, jiġifieri niltaqgħu ma' sħabna nsegwu dawn il-partiti, jekk hemm bżonn taħt kontroll, nitfgħu dik l-imħatra għaliex le. Imma kemm jista' jkun noqogħdu attenti li ma naqgħux għall-eċċessività, ma noħorġux flus li aħna m'għandniex fil-but, Mariża, u naħsbu għall-għada, mhux għall-preżent biss. Jiġifieri dak il-pjaċir istantanju
kulħadd jaf jieħdu, inti tkun kapaċi taħseb fuq reperkussjonijiet tal-għada. Ekku. Kejn, qegħdin naraw hemmhekk l-informazzjoni anke biex wieħed jingħata l-għajnuna u toqgħodux tiddejqu tibżgħu jew tistħu titolbu l-għajnuna għaliex l-għajnuna qiegħda hemm, importanti li jiċċemplu u tagħmlu l-appunta tagħkom jekk forsi tiddejqu tmorru waħedkom, sibu ħabib, sibu xi ħadd tal-familja u ħalli jkollkom daqsxejn ta' sosten għax hawn min jgħidlek jiena waħdi m'iniex kapaċi mmur. Jiġifieri importanti ħafna li nfittxu l-għajnuna. Fondazzjoni għall-Lob Responsabbli tuħsib li tagħti din it-tip ta' għajnuna. Ekku, il-Fondazzjoni Lob Responsabbli għandha żewġ għanijiet, number one li nipprovdu għarfien rigward lob responsabbli u għodot ta' lob responsabbli wkoll. U kif ukoll nipprovdu s-support tan meħtieġ Mariża, ġifier persuna tista' ċempel fuq il-1777 mhux biss jekk ikollha vizzju jew jekk tkun għaddejja minn problematiċi, imma anke tista' forsi ċempel għal xi informazzjoni. Forsi jiena x'nista' nagħmel qiegħda fil-limitu skont il-budgets tiegħi kif għaliex le. Jekk tħossha skomda forsi persuna li jkun għaddej minn problema jew anke persuna tal-madwar li tkun tiċċempel, tħossha skomda ċempel u semma leħena fuq l-linja support nazzjonali tagħna, tista' wkoll tuża chatline Mariża fuq il-website tagħna kif inhu miktub fuq l-iskrin. Chatline tibqa' anonima u x'hekk ukoll Chatline anonima huma servizzi 24 siegħa kuljum. Il-website tagħha fuq l-iskrin www.rgf.org.mt. Faċli biex tiftakru, żommu kuntatt magħna, aħna għandna staff imħarreġ sena sħiħa, nisimgħu il-karba tagħkom, nagħtu pariri u nagħtu ċertu tips ta' kif persuna tista' timmanuvra l-avventura tagħha tal-lob tal-azzard u s-soċjetà tipprovdi s-support tal-meħtieġ permezz tal-Fondazzjoni Mariża. Ekku, jiena toġobni ħafna il-logo tagħkom, lob responsabbli. Għaliex jekk kan nitkellmu fuq il-lob tal-azzard, irridu neliminaw il-ħwienet kollha li huma legalizzati, għax dak mhuwiex azzard. Azzard huwa dak li mhuwiex kontrollat. Aħna dejjem nitkellmu fuq lokalitajiet jekk qed nitkellmu fuq każinos, ħwienet tat-tombla, swali tat-tombla, ħwienet tal-lob, kollha liċenzjati mal-Awtorità Maltija għall-lob. Imma xorta jista' jsir abbuż, jiġifieri bla dubju. M'hemmx għandek umbrella jaqgħu kollha taħthom dawn imma l-abbuż jista' jsir. Jiena taf x'nħobb nagħti eżempju kejn nagħlaq biha. Jekk jien naf ġrali xi ħaġa d-dar, warret li washing machine, xi ħaġa mhix xi ħaġa li kont qed nistenniha. Jekk m'għandix flus forsi infadlin ħan inkwieta minn fejn ġibhom, imma il-lob sfortunatament ħajibqa' jkarkar miegħek u jibqa' jeċċella il-problema. U x'hekk, jiġifieri importanti l-wet jew azzjoni. Ekku, u ħanalaq b'din Mariża xi kultant żommu f'moħħkom aħjar tiżgarraw ma' gambling parlors, operaturi tal-lob li jkunu liċenzjati milli tiżgarraw fl-illegali. Dik żommu f'moħħkom m'għandkom qatt tiżgarraw ta' imma kemm jista' jkun żommu ma' responsabilità. Grazzi ħafna Kayne Said, grazzi tal-li kont magħna nkomplu bil-programm Kalamita.